Id-deputat Nazzjonalista Beppe Fenech Adami qal li l-Partit Nazzjonalista dejjem iġġieled tad-demokrazija. Iżda l-Kap tiegħu Adrian Delia rid iċaħħad id-dritt tal-vot lil 130,000 resident, fosthom 2500 żagħżugħ minn 23 lokalità, billi ma nnominax biżżejjed kandidati għall-elezzjonijiet lokali. Il-Partit Nazzjonalista huwa il-partit li ġġieled tad-demokrazija. Il-Partit Nazzjonalista rid iċaħħad id-dritt tal-vot l-aktar lir-residenti fin-naħa t'isfel ta' Malta, għax fi kliem Fenech Adami residenti tan-naħa t'isfel ta' Malta ma jridux joħorġu jivvutaw. Naturalment huwa evidenti li l-Partit Laburista għandu problema biex jikkonvinċi lin-nies tiegħu joħorġu fin-naħa t'isfel ta' Malta. Beppe Fenech Adami qal dan meta kien qed jindirizza konferenza tal-aħbarijiet dwar l-Armata, fejn attakka t-tmexxija ta' din l-istituzzjoni. Miegħu ingħaqad il-kandidat tal-Parlament Ewropew Dione Borg u qal li l-Brigadier Jeffrey Kurmi u d-Deputat Kmandant Mark Malija huma insult tal-Armata u mhux kompetenti. Insult lill-istess membri tal-Forzi Armata m'għandhomx il-kompetenzi neċessarji u F'aktar insulti minn Fenech Adami qal li minħabba fihom qiegħda tbagħti l-Armata. Konsegwenza ta' hekk batiet l-Armata. Minkejja l-attakk tal-Partit Nazzjonalista lejn l-Armata, stħarriġ tal-Eurobarometer juru li 77% tal-Maltin għandhom fiduċja fl-Armata. B'reazzjoni l-Partit Laburista qal li kien ikun aħjar li kieku Fenech Adami spjega għala meta kien de facto Ministru tal-Intern maħallas is-sara dovuta lill-Pulizija u jispjega x'għamel hu meta kien responsabbli mill-Armata u kellu 288 ilment fuq promozzjonijiet. Sostna li għall-kuntrarju ta' dak li għamel l-ex Prim Ministru Fenech Adami, dan il-gvern ma attakkax l-uffiċċju tal-Ombudsman li fl-2003 kien qal ċaru tont li s-sistema ta' promozzjonijiet taħt il-Partit Nazzjonalista ma kienet ġusta u tagħti lok għal nuqqas ta' fiduċja fl-Armata. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.